Il-Korp tal-Pulizija qed jaħseb serjament sabiex jerġa' jiftaħ l-investigazzjoni dwar il-karozza bomba li seħet lura fl-2016 f'Buġibba fejn fiha ġie assassinat in-negozjant John Camilleri, magħruf ukoll bħala Giovan tas-Sapun. Qtil ta' dan in-negozjant li kellu 67 sena kien seħħ fil-31 ta' Ottubru kmieni filgħodu fejn allegatament il-Pulizija għandhom suspetti konkreti li r-raġel inqatel fuq ordni ta' organizzazzjoni kriminali rigward xi pagamenti mhux imħallsa fuq proprjetà. Minkejja li dak iż-żmien il-Pulizija kellhom xi ħiel l-investigaturi għal xi raġuni jew oħra ma kinux għamlu passi l quddiem u konsegwenza hekk il-każ bħal donnu twarrab għal ftit tul dawn l-aħħar kważi 5 snin. Madankollu l-ġurnal Times of Malta irrapporta illi allegatament Vince Muscat il-Koħħu, ir-raġel illi ammetta l-involviment tiegħu fl-omiċidju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia, kif ukoll l-istess wieħed illi nata proklama skont il-parir moti lill-President ta' Malta mill-kabinett ta' Robert Tabela, fuq bażi li għajt il-verità kollha f'kull każ li kien involut fih u għalest issa jiżvela dak kollu illi jaf anke fuq il-qtil ta' Camilleri, fejn jidher illi l-assassinju kien ordnatu mħallas minn grupp kriminali involut fit-traffikar ta' drogi. Muscat lest ukoll jixhed dwar kif ġie miġjub l-isplussiv li ħasad ħajjet in-negozjant u kif il-bomba ġiet imqiegħda taħt is-sit tax-xufier fil-van ta' Camilleri, splużjoni illi seħħet ftit wara s-7 ta' filgħodu qalb bini residenzjali fi triq il-Ġifen. Madankollu sorsi qrib it-Times spjegaw illi l-Koħħu allegatament għadu ma żvelax l-ismijiet tal-mandanti f'dan l-omiċidju. Bil-investigaturi qed jissospettaw illi il-mandanti huma ħatħli fl-aħwa tal-maksar Robert u Adriana Juice. L-istess aħwa illi wieħed minnhom jinsab akkużat bl-involviment fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia fl-imkien ma' Jamie Vella fil-waqt li ieħor jinsab akkużat bl-assassinju tal-avukat Carmel Kirkop.